Christian Camilleri ġej minn familja tal-bdiewa minn Ħażebuġ. Illum bidwi żagħżugħ li qed ikompli s-sena xogħol il-bidwi mhux faċli. Jiena nrabbi 40 naġa ġewwa dar-razzett, neħlibhom kuljum, nagħmel il-ġbejna friska Maltija kuljum, nieħu xi ħrief ukoll minnhom jew irrabbuhom għal-laħam meta jikbru. Fir-razzetta Christian Camilleri tħabbret skema ġdida li tappoġġa lil bdiewa żgħażagħ u tissaħħaħ il-ġenerazzjoni l-ġdida fis-settur agrikolu. Il-Ministru għall-Agrikoltura, Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo qal li l-Gvern għandu impenn sħiħ favur il-bdiewa u r-raħala żgħażagħ, saħaq fuq l-importanza tat-tiġdid ġenerazzjonali. Il-Ministru għal-Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzoppardi qal li l-għajnuna finanzjarja f'din l-iskema tista' tilħaq sa 100,000 euro għal kull applikant eleġibbli. Żied jgħid li b'din l-iskema l-Gvern qed jinvesti madwar 5 miljun euro li minnhom se jibbenefikaw mhux inqas minn 63 bidwi żagħżugħ biex jinvestu dawn il-fondi fir-raba tagħhom. Minkejja li numru ta' żgħażagħ jattendu korsijiet agrikoli f'pajjiżna, relattivament ftit jażlu li jidħlu fil-bidja minħabba sfidi finanzjarji amministrattivi flimkien mal-perċezzjoni ta' qlieħ limitatu sija twal ta' xogħol. Di l-iskema li llum qegħdin jipprovdunna tgħinna ħafna fix-xiri ta' apparat li konna bżonn, għandek il-bidu tgħinek ħafna. Issa dejjem inkabru bil-mod. Il-Ministri Anton Refalo u Stefan Zrinzo Azzoppardi qalu li din mhijiex bi skema finanzjarja imma wkoll messaġġ ċar li l-Gvern jemmen fil-ġenerazzjonijiet ġodda u fil-potenzjal tagħhom biex jinħolqu opportunitajiet reali fis-settur agrikolu.